Faċli nikteb minar wisq dettal il-klim li jgħidu f'kull jum l-om. Nselmilkom, jiena Filip Vella, nħu pjaċir u għata pjaċir tiegħi li qed nitkellem magħkom fuq kanzunetta ġdida li għadni kemm rixt li jisimha Om. Jiena nħossni li jien wieħed mill-veterani issa tal-mużika fil-mużika Maltija. Bdejt ta' età żgħira, jiġifieri ma nieħu fil-festivals. Kienet l-ewwel darba naħseb meta kantajt ċimpurtani, missa għadda ħafna żmien għax dik ilha iktar minn xi 27 sena. U għadda ħafna żmien żviluppajt ukoll bħala stil tal-mużika għax il-mużika m'għadix daqshekk tiegħi bħala stil satiriku biss, imma kultant naqilbu naqra l-serjetà bħalma jgħid il-kanzunetta li għadni kemm ħriġt. Kont kun taf f'liema stat inkun. Song titratta kif għattilkom fuq Ommi, hija b'mod hija song li hija ħafna personali għalija għax ma rridx li nagħmel kliem ġeneriku li jużaw normalment f'songs li jkunu adattati għall-om, rrid nagħmel aktar b'mod jisni qed inkellem l-ommi u ngħidilha grazzi ta' kull ma għamlet miegħi, speċjalment li kemm il-darba ddedikat ruħha għalija li nkun saret le fit-triq u kieku ma tkunx hi attenta li qed nagħmel jien kieku llum ma wasalx fejn wasalt illum għax kienet pronta u dawwarni fit-triq tajba. Ukoll xtaqt tagħmilha din għax ovvjament qed nagħmilha din meta ommi ġiet nieqsa. Imma nixtieq inqal sentimenti għal dawk kollha li għandhom l-om għadha ħajja biex japprezzaw iktar kemm tiswa għalihom l-om u kemm hawn nies kultant naħduha for granted ta' kemm jagħmlu magħna l-ommijiet, imma kultant ta' min jieqaf naqra u jirrifletti ta' kemm tiswa lina f'ħajjitna om li tiddedika ħajjitha għallu lilha. Għal din il-kanzunetta wkoll għamilt music video u hawn nixtieq nirringrazzja lil Maverick u l-Sera li ħadu ħsieb li jiffilmjaw u jagħmlu dan il-video fejn miġbut ukoll b'mod naqra intimu fejn jienu qisni qed nikteb is-song. U llum nemmen li għandu jkollok video biex tippreżenta kanzunetta dak li jkun jista' jidħol fuq dal-mezzi li fejn jista' jara ukoll barra jisma' kanzunetta jara l-video. Kif ftit qabel din hija l-ewwel single minn album ġdid li se noħroġ li se jkun jismu Il-Kitarra u jien. Ħanipprova noħorġu għall-bidu tax-xitwa kif jgħaddi s-sajf. Għandi xi 14 kanzunetta ġdida. Nispera li jogħġbukom bħalma nispera li toġobkom din il-kanzunetta Om. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja speċjalment lit-tifel tiegħi li tax kemm jgħinni fil-productions ta' dawn is-songs għal ħares ma jkunx hu. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil Mark Kalleja Baylis mill-Ironic tal-li jgħinni biex nagħmel il-media għal kull song li jkolli jiena. Ukoll semmejthom diġà il-Maverick u l-Sera li ħadu sehem fil-video u l-kull min qiegħed idoq il-kanzunetta u jippreżenta l-video tal-kanzunetta għax kieku ma tkunux intom il-kanzunetta tiegħi ma tasalx għand il-pubbliku kif nixtieq jien. Grazzi mill-qalb.